Meta sir taf eżattament bit-transazzjonijiet illi issemmew il-bieraħ, inti personalment bħala Prim Ministru bħala ħabib ta' Keith Schembri? Kompli bil-mistoqsijiet, Mario. Mela, meta sir taf, jekk sir taf qabel l-elezzjoni jew inkella wara l-elezzjoni u x'iddiskutejt ma' Keith Schembri wara l-iżviluppi tal-bieraħ dawk il-mistoqsijiet. Ok. Mela, jien sirt naf bl-affarijiet kollha meta saru l-allegazzjonijiet oriġinarjament u anka kifet it-Times ordnat rapport f'dan ir-rigward. It-tieni nett. Meta jiġifieri? Meta saru pubbliċi hux. Saru pubbliċi sena ilu dal-affarijiet li ntqalu il-sugu tagħhom saru pubbliċi sena ilu. Il-kap tal-oppożizzjoni għamel dix-xeneġġa tal-bieraħ. Ma ħarġux d-dettalji tal-bieraħ però, Prim Ministru. Imma l-istorja ħarġet sena ilu. Issa jekk wieħed irid joqgħod jgħid. Kont taf bis-sugu jew bid-dettalji sena ilu? Kont naf bis-sugu bl-affarijiet. Bid-dettalji tal-bieraħ ma kontx taf mela issa taf. Mela l-bieraħ sir taf il-viri? Dak li ntqal il-bieraħ ma jdawwar xejn mis-sugu tal-istorja. Jekk sir taf id-dettalji? Ija, id-dettalji x'jgħidu? X'jgħidu d-dettalji? X'jgħidu d-dettalji? Isemmu kumpaniji ma nafx kemm il-pajjiż. X'inhi l-allegazzjoni? X'inhi l-allegazzjoni? X'inhi? Għidli inti x'inhi? X'inhi l-allegazzjoni? X'inhi l-allegazzjoni? Ħasil ta' flus, Prim Ministru. Mela, il-kwistjoni kollha hija ta' Kuntent sugu ta' ħasil ta' flus. Mela, jien ma nafx b'sitwazzjonijiet illi ikollok persuna li diġà iddikjara kollox. Huwa kollox dikjarat. Tħallas it-taxxa fuq affarijiet ta' negozju personali li l-hom għaddejjin mill-2006 u li m'għandhomx x'jaqsmu mal-politika. Tiġġustifika kollox minn dak li hemm ġifieri. Dak qed tgħidu inti qed ngħidlek kollox huwa ddikjarat. Tiddefendi kollox ġifieri. Tiġġustifika kollox iddikjarat. U li kieku it-Times iktar milli bir-rispett kollu saqsuni x'naħseb fuq l-FIAU report. But do you believe the FIAU or Keith Schembri? Nixtieq nara ir-rapport li għandu x'jaqsam li għamiltu intom. That's not my question. Do you believe the Yes, FIAU but I or am answering with my answer, and my answer is li kieku bħala Times tippubblikaw ir-rapport ta' Do you believe that or do you believe Keith Schembri? Jien nixtieq nara r-rapport tagħkom ħalli nkun nista' nara jekk il-kap tal-oppożizzjoni. From the Times. It's about the FIAU. Dik hija tweġiba tiegħi. Grazzi.